Mal-200 vettura 4x4 imilgħu it-toroq tal-pajjiż meta s-sewwieqa tagħhom wieġbu b'entużjażmu għas-sejħa tal-Fondazzjoni Marigold u ħadu sehem fi vjaġġ bħala parti mill-kampanja Movember biex titqajjem aktar kuxjenza dwar il-kanċer fost l-irġiel. Il-fondi miġbura se jkunu qed jintużaw għal din il-kampanja. Palma n-nisa jkunu mħeġġa jiċċekkjaw lilhom infushom f'Ottubru għal kanċer tas-sider, l-irġiel ukoll jagħmlu dan f'Novembru u jkollhom aktar għarfien dwar il-kanċer tal-prostata u dak tat-testikoli. L-attività hija for a good cause u awtomatikament bħala dilettanti tal-Land Rovers u tal-off-road niġu nipparteċipaw ukoll. Tkun mal-oħrajn hekk xi ħaġa sabiħa u avventura fl-istess ħin xi ħaġa għal ġitu. Konxu mill-arfien u importanti li jkunaw iktar arfien biex nevitaw iktar martu jkunaw iktar awareness tal-problemi li jista' jkollu l-bniedem u nevitaw. Kull sena f'Malta jfeġġu mal 20 każ ta' kanċer fil-prostata. Starriċ li sar f'Settembru li għadda wara li 2 minn kull 3 irġiel Maltin m'għandhomx għarfien dwar kif jiċċekkjaw lilhom infushom. Fil-waqt li starriċ mill-Fondazzjoni Marigold stess wera l-madwar 11,000 raġel Malti kellhom xi forma ta' mart fit-testikoli. Fost dawk li ħadu sehem fl-attività tal-ħadd kien hemm membri tal-Forzi Armati ta' Malta u Pulizija. Is-Sinjura Michelle Muscat ukoll ingħaqdet mal-parteċipazzjoni numeruża. Kif f'Ottubru aħna dejjem nagħmlu kampanja dwar il-kanċer tas-sider li jaqbad sew lin-nisa u sew l-irġiel, issa f'dan ix-xahar ukoll inkomplu b'dil kampanja fejn aħna nistgħinu lill-irġiel kollha jaqbdu jittestjaw lilhom infushom, jiċċekkjaw lilhom infushom b'mod regolari sabiex jekk ikollhom xi ħaġa differenti jkunu jistgħu jitkellmu qabel u jsalvaw ħajjithom. Ir-rotta bdiet minn Biswit il-Port Ħieles Birżabuġa u ntemmet fil-gżira ta' Tlet Oljiet f'Ħondoq ir-Rummin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.